Inselmilkom. Illum il-ħamis 7 ta' Jannar infakru lil San Raymond ta' Penjafor, patri Dominikan u patrun tal-kanonisti u tal-avvukati. Nilqakom għal din il-Quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar il-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu fil-Galilija. Mulej, imliena bil-verità, il-ħelsien u l-ferħ li ġejt twaslinna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum is-7 ta' Jannar il-Knisja tfakkar lil San Raymond Penjafor. Kien minn Spanja, propjament mir-reġjun ta' Katalunja. L-belt kapitali tagħha kienet fi żmienu Tarragona, imma il-belt prinċipali da żmien hija Barcellona. Fil-fatt dan il-qaddis li twilet fl-1175 huwa midfun fil-katedral ta' Barcellona. Miet meta kellu 100 sena, wieħed forsi mill-qaddisin li jgħixu l-iżjed, għax miet fis-sena 1275. Kien kanunku tal-katedral ta' Barcellona, studja il-liġi u anke il-liġi tal-Knisja, liġi kanonika, fil-fatt huwa l-patrun kemm tal-avukati li għandhom ukoll il-San Ivo, imma ukoll patrun prinċipali ta' dawk li jistudjaw il-liġi tal-Knisja. Aħna jgħidulhom kanonisti. Il-kelma kanon ġej anke mill-Grik tfisser liġi. U allura l-kanonisti huma dawk li jispjegaw il-liġi tal-Knisja lin-nies. Fil-fatt il-Papa Grigor IX talab lil dan l-avukat brillanti, Raymond ta' Penjafor, biex jiġbor il-liġijiet tal-Knisja ta' dak iż-żmien u l-kollezzjoni ta' dekretalja ta' daw il-liġijiet li ġabar fl-imkien u għadhom għax kienu waħda ma taqbilx mal-oħra, poġġihom kollha f'ordni, għajna nużawha sal-1917. Nistgħu ngħidu li x-xogħol ta' Raymond Penjafor dana is-saċerdot li mbagħad sar Dominikan importanti li sar ukoll it-tielet ġeneral tal-Ordni Dominikan, baqa' jinfluwenza l-Knisja għal ħafna sekli. Il-Papa kien talbu wkoll jagħmel ktieb biex jagħti pariri lil min iqarar, mhux biss lil min iqer, imma anke lil min iqarar. U Raymond da Penjafor kien magħruf għall-erf tiegħu li juri l-verità lil poplu, imma juru wkoll il-wiċċ ta' Alla li huwa wiċċ ta' ħniena. Ħafna drabi fis-santi tiegħu jew fil-kwadri ta' San Raymond Penjafor narawh miexi fuq il-baħar, fuq mant iswed li huwa it-tunika jew il-kappa kif jgħidula tad-Dominikani li għandhom it-tonka bajda imma mbagħad għandhom kappa li tagħti kollox li huwa ta' kulur iswed. Dana li ġara, u dan huwa fatt dokumentat, straordinarju dokumentat, hija li il-re ta' Aragona, Giacomo l-ewwel, talbu imur miegħu Majorka, gżira mhux il-bot minn Barcellona, gżira kbira, imma induna li rridu hemmhekk biex jisu jagħtilu xturu u ma ħax pjaċir Raymond da Penjafor, għallu Sinjur inti għamel li trid, imma jiena mhux se nkun kompliċi tiegħek, ħa nitlaq lem. U ir-re irrabja u qal ħadd ma jagħti passaġġ fuq il-vapuri u dajjes li Raymond, u dan baqa' maqbud fil-gżira. Qal issa jiena se nħalli f'idejn Alla, jiena qed nipprova nagħmel l-idea tiegħu, qabad il-kappa li kellu, poġġiha fuq il-baħar, sapa sluċ u rabat biċċa minna mal-asluċ li ġi suqluħ, u id-dokumenti u x-xhieda jgħidu li fuq din il-kappa mexa fuq il-baħar sakemm laħaq Barcellona.
għalhekk din l-immaġini tiegħu. Ħafna drabi wkoll insibu Igor Ċavetta għaliex il-Papa Grigor disa kien għamlu penitenzjer dak li għarar u jkollu għas-seta jaħfer ċertu dnubiet riservati. Għalli dik il-muftieħ li jkollu fideħ fil-istatwi u fil-kwadri Raimond da Peñafort tfisser il-qawwa tal-konfessur li jħolli dnubiet u jiftaħ il-bib ta' ġenna lina l-midinbin. Nitolbu biex tant saċerdoti li inqarru li nisimgħu il-persuni fid-djufija tagħhom nuru b'sinċerità l-verità ta' Alla imma wkoll il-wiċċ tal-ħniena tiegħu. U hekk ukoll aħna nersqu quddiem Alla fil-verità li fiha ninsabu imma taħt il-modrija u l-ħniena tal-mulej. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int li żejjint bil-virtù tal-ħniena lis-saċerdot San Raimond de Peñafort, magħruf għall-ħidma tiegħu ta' ġid mal-midinbin. Bit-talb tiegħu għatina l-grazzja li neħilsu mill-irbit u l-jasar ta' dnub biex nagħmlu dak kollu li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb l-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lil Alla li hu qatt ma rah? Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb l-Alla iħobb ukoll lil ħuh. Kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija u mwieled minn Alla, u kull min iħobb lil missier iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lil ulliet Alla, meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla, li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kull min hu mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Il-kelma tal-mulej. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Jeħlishom mill-qer u mill-moħqrija, demmhom mażiż quddiem għajnejh. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbierku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni. Lilek iqimu l-ġnus kollha tal-art mulej. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej.
Dak iż-żmien Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu rreġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jara. Taħ fidejh il-ktieb tal-Iżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu konsagrani, bagħtni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lil qaddej u qagħad bil-qiegħda. Għajnien kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Qegħdin fl-istaġun fl-aħħar jiem tal-miliet li aħna nsejħulhom il-jiem tal-Epifanija. Il-ħadd li għadda il-Knisja f'Malta ma' knejjes oħra li ma jiċċelebrawx it-trere fis-6 ta' Jannar bħalma konna nagħmlu qabel imma niċċelebrawh fil-ħadd ta' bejn ta' wara l-ewwel ta' Jannar, iċċelebrajna propju il-festa tal-Epifanija meta l-Mulej juri lilu nnifsu lill-ġnus li tliet slaten maġi u fl-istess ħin ukoll niċċelebraw il-misteru ta' Alla li jsir bniedem u juri lilu nnifsu f'Ġesu ta' Nażaret. Ġesu ta' Nażaret aħna nilmħu minnu Alla lina. Illum il-Knisja tagħżel din is-silta sabiħa mill-Vanġelu ta' San Luqa biex tkompli turina kif il-Mulej juri il-qalb ta' Alla. Fil-belt fejn trabba ġo Nażaret u jidħol fis-sinagoga nhar ta' Sibt u mill-profezzija ta' Iżajija jaqra il-profezzija li għadna kemm smajna li jitkellem dwar l-Ispirtu tal-Mulej li jikkonsagra il-qaddej tiegħu u jibatu bħala persuna li se ġġib il-ħelsien lill-imjasrin, aħbar tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid lill-lomja, il-ħelsien lill-maħqurin. Fuq kollox dan il-qaddej ta' Alla Ġesu innifsu huwa mibgħud biex ixandar żmien ta' grazzja, żmien ta' ħniena tal-Mulej. Tolqotna l-aħħar sentenza li smajna mill-Vanġelu tal-lum li kull min semgħu staġeb għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fuq. Aħna nistgħu ngħidu li l-esperjenza li jkollna fis-sagrament tal-qrar tkun esperjenza fejn aħna nħossu li l-Ispirtu ta' Ġesu qiegħed jeħlisna mill-jasar, qiegħed jagħtina bxara tajba fil-faqar u d-djufija tagħna. Jekk aħna għomja għax ma nistgħux naraw ir-realtà li l-proxmu tagħna kif jarhom il-Mulej qed jagħtina dawl biex inkunu nistgħu nissuperaw l-għama tagħna u qed jagħtina wkoll aħna li nkunu maħqurin bid-dnub il-ħelsien. Wara kollox imma qed ikellimna bi ħlewwa kbira. Qed ixandar għalina żmien ta' grazzja u ta' maħfra. Ejjew nitolbu biex anke fuq l-eżempju ta' San Raimond Peñafort. Is-sagrament tal-qrar din hija xi ħaġa li jħobb jirrepetiha l-Papa Franġisku ma jkunx il-kamra fejn jiena niġi torturat, mhuwiex tortura li tqer imma esperjenza li inti tiltaqa' ma' Ġesu li ħenn għalik u jgħaddek. U din
ovvjament se ssir permezz tas-saċerdoti li huma l-konfessuri tagħna. Ħan nitolbu li fil-konfessuri tagħna nsibu l-ispirtu ta' Ġesu, spirtu ta' ħlewwa, spirtu ta' ħniena, spirtu ta' verità, imma fuq kollox spirtu ta' paternità spiritwali. Ħafna drabi, forsi l-kelma li għajt konfessur għalina tkun isa laxka żejjed. Il-Papa Franġisku kien jaf konfessur Buenos Aires, l-Arġentina minn fejn ġie, li darba għallu jiena qed ninkwieta li se nitlef ruħi għax kont ħanin wisq ma' min ġie errandi. U l-isqof serraħlu rasu għallu tinkwetax. Inti għamilt dak li kien jagħmel Ġesu. U l-Papa jħobb isemmih il-dan is-saċerdot għaliex anke lilu għalmu li jekk irid ikollok il-qalb ta' Ġesu, irid ikollok qalb ta' modrija kbira. U nitolbu l-interċessjoni ta' San Raimond ta' Peñafort biex aħna l-konfessuri tagħna ikollhom il-qalb ta' Ġesu. Ejjew nitolbu il-mulej jagħtina id-dawl tiegħu, ejjew nitolbuh ukoll jimla l-qalb tagħna bil-ferħ tal-maħfra tiegħu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Papa li huwa apostlu tal-ħniena tal-mulej biex ikompli juri l-wiċċ ħanin tal-missier. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Istati Uniti tal-Amerika f'dan il-mument delikat ħafna għad-demokrazija dan il-pajjiż kbir u ħabib biex il-mulej ikunu li jdawwal l-imħuħ u l-qlub u jrażżan kull vjolenza. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vittmi tal-Covid l-ewwel il-morda li ntlaqtu b'din il-marda li qed ikunu fil-mijiet kuljum. Nitolbu biex aħna nkunu għaqlin dak kollu li nagħmlu biex nipprevenu din l-imxija u nitolbu ħafna biex il-mulej jeħlisna minn din il-pjaga. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej fil-ħnina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ordni Dominikan li San Raimond de Peñafort kien verament kewkba kbira fil-firmament ta' dan l-ordni tant kbir biex ikomplu ikunu ambaxxaturi tal-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li studnaw il-liġi tal-Knisja biex il-liġi ma nużawiex bħala ġebel li ngaraw lin-nies imma bħala strument, għax hija strument biss, li bija ngħinu l-Knisja tikber fil-qdusija. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina l-grazzja li dejjem inħossu il-ħniena kbira tiegħek għalina. Di Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni. U bidera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut. Int fejjaqtna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabru m-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Raimond de Peñafort u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fiha. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbuk u Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr.
Nofru dan ir-rużarju għal konfessuri kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denija. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nikbu nolfqu f'dan l-wid ta' dmuħ. Jagħmilha avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Tlopalina qaddisa Umm Alla. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Tlopalina. imqazza Umm Alla, Tlopalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Tlopalina. Om ta' Kristu, Tlopalina. Om il-Knisja, Tlopalina. Om tal-ħnina, Tlopalina. Om tal-grazzja talla, Tlopalina. Om it-tama, Tlopalina. Om li żjed safja, Tlopalina. Om li żjed nadifa, Tlopalina. Om muxebba, Tlopalina. Om blateba, Tlopalina. Om li tistħoq l-imħabba, Tlopalina. Om tal-aġe, Tlopalina. Om tal-parir tajjeb, Tlopalina. Om ta' min ħalaqna, Tlopalina. Om ta' min salvana, Tlopalina. xebba kollu kaqal, Tlopalina. xebba li tistħoq kull qima, Tlopalina. xebba li tistħoq
kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deg, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Enna lina. Jitlob għalina għaddisom malla, Xikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u l-blim interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Nirażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Alpsafja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Raimond de Penjafor, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
imbirka l-kbir Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.